Il-poplu għaxqi issa se jżid ġawra artistika oħra mas-sett ta' tmien vari tal-ġimgħa kbira li jaraw id-dawl ta' barra fil-purċissjoni f'jum ħadd il-palm, dan wara li ġiet inawgurata vara ġdida ta' Kristu fl-Ort tal-Ġetsemani. Il-kapillan tal-Parroċċa Mario Said għalilna li din il-vara issa se tagħlaq sett ta' vari ġodda illi bdew jiġu inawgurati mis-sena 2010 s'issa. Għandna l-Marbut, għandna l-Ċeomo. Għanna l-Ort, għanna Redentur, dawn l-erba statwi huma l-istatwi li saru ġodda dawn l-aħħar maħduma fl-injam mill-artisti Alfred u ibnu Aaron Kamilleri Kawki. L-artist Aaron Kamilleri Kawki saħaq li l-proċess biex tagħmel vara ta' dan it-tip u għatwil ġmielu u jieħu snin. Għax-xogħol jitlaq kollu minn model żgħir, noħolqu model żgħir biex noħolqu l-idea, minn hemmhekk nittrasportaw f'mudell ikbar biex inkunu nistgħu nfassru l-injam. U wara jibda l-proċess tal-iżmarrar u tnaqqix l-injam. Spjegalna wkoll il-vara hija unika minħabba li l-ilbies u l-qagħda taż-żewġ personaġġi fil-vara mhumiex dawk tradizzjonali li nsibu fil-knejjes l-oħra. Is-sinifikat tagħha huwa l-ħaruf sagrifikal li b'sabajda l-purità l-ħaruf u l-mantar jirrappreżenta l-martirju, is-sagrifiċċju. Fil-waqt li l-anġlu flok kif insibu s-soltu bis-salb f'idejh għandu l-kalċi biss u qed jindika lejn il-missier. Fil-fisklim jgħat dak li ju divin ma dak li juwa ta' din l-art. Fil-waqt li l-vari hija kummissjonata mill-Knisja Parrokjali ta' Għaxaq kienu donazzjonijiet ta' bosta benefatturi li jagħmluha possibbli. Din tkompli tixhed mhux biss l-imħabba li bosta Maltin għandhom lejn dak li hu reliġjuż, iżda l-imħabba lejn dawn iż-żminijiet u tradizzjonijiet li jġibu magħhom.